Fest fuq l-adba tal-għaqda korali u orkestrali Marija Bambina fil-Mellieħa tisma' melodija waħda ta' orkestra u kor. Bħalissa diversi bandisti u membri tal-kor jinsabu għaddejjin minn preparamenti biex fl-ewwel ta' Settembru jagħtu spettaklu lil Melleħin. Iżda biex jgħidin iktar bil-preparazzjonijiet li saru, Net News iltaqa' mas-Sur Mas tal-għaqda Michael Bonanno. Il-ħsibijiet ikunu ilhom preparati, ġifieri nkunu ilna xhur mhux ħażin għaddejjin fuqhom. Però dan l-aħħar 4 xhur mbagħad inkunu tajna spinta sewwa fuq dan il-programm. Għalissa għaddejjin bir-rehearsals, provi importanti ħafna, nibdew naqdu kollox l-elementi flimkien, kemm tal-mużika, kemm tas-sfin, kemm tal-kant solisti, biex fl-aħħar mill-aħħar ikollna programm suċċess kif dejjem ikollna fil-Mellieħa. L-orkestra se tkun qed iddoq diversi siltiet varji fosthom minn films magħrufa u Queens. Madankollu l-attivitajiet ma jsirux biss f'din il-ġurnata, iżda aktar għaqdiet se jkunu qegħdin jagħtu spettaklu fil-jiem ta' wara ġewwa l-Pjazza tal-Mellieħa. Tkellimna wkoll mal-President tal-Għaqda Joseph De Bono fejn ħadem ma' diversi persuni matul is-sena kollha biex jittellaw diversi attivitajiet. Għanna il-mużika miktuba minn Sur Mastried mill-Mellieħa, l-antifna ta' l-ex Sur Mast Carmelo Muscat u Aron Sultana, ġifieri hija kor orkestra mill-Mellieħa u l-mużika kollha mill-Mellieħa wkoll. Joseph De Bono komplejt li l-attivitajiet se jkunu mqasmin fuq diversi ġranet. Il-Mellieħa jkollna 4 programmi fil-pjazza, l-għaqda tagħna u l-għaqdiet l-oħra fil-Mellieħa l-banet ukoll. Hija ħaġa li persuna joqgħod bil-qiegħda, komdu, jisma' programm varjat u jsiru l-marċi wkoll, imma din hija xi ħaġa tal-Mellieħa, programmi interessanti u varjati, mużika varjata. Dan biex bekk dawn l-attivitajiet jieħu l-qofol tagħhom fil-festa li tkun iċċelebrata fit-8 ta' Settembru.